kelli xorti biex ngħidlek illi inservi f'din il-kariga mhux biss darba ma darbtejn u hija kariga illi ovvjament ma tagħmilix waħdek. L-Ambaxxatriċi Marlene Bonnici mexxiet ir-rappreżentanza permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea bejn l-2012 u l-2018 u mill-2020 sal-lum. Wara 10 snin u nofs temmet il-kariga tagħha bħala rappreżentant permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea. Kienu snin ta' sfidi kbar għall-Unjoni Ewropea mill-kriżi tal-Ewro għal dik tal-immigrazzjoni, Brexit, għall-pandemija tal-Covid, il-gwerra fl-Ukrajna u l-kriżi tal-enerġija fost oħrajn. Ġew ħafna sfidi u kull darba l-Unjoni Ewropea imxiet pass ukoll u tallimna. Tistqar li l-laqat marbuta mal-qafas finanzjarju dejjem tawa l-akbar sodisfazzjon. Kelli xorti li nagħmel ħafna minnhom u dejjem ħriġna sodisfatti ħafna. Isir ħafna xogħol qabel u ħafna statistika u jkun hemm ħafna nies involuti. Imma dejjem irnexxinna u dejjem irnexxinna nipperswadu għax għalkemm kif qed ngħidu bl-unanimità jekk ma tipperswadix ma tieħu xejn. Il-karriera diplomatika tal-Ambaxxatriċi Bonnici kienet marbuta intrinsikament ma' relazzjonijiet ta' bejn Malta u l-Unjoni Ewropea, mill-applikazzjoni għas-sħubija għall-ewwel Presidenza ta' Malta sal-lum il-ġurnata li Malta hija membru matur. Meta nħares lura ngħid jien l-Unjoni Ewropea tbidlet. Jien kbirt fl-età u anka l-mentalità u tallimt ħafna. Ma kienx tgħaddi ġurnata hawnhekk illi ma titallim xi ħaġa ġdida. Spjegat li parti kbira mix-xogħol tad-diplomatiċi jsir lil mill-laqgħat uffiċjali. Ħafna minnu jsir b'mod informali, il-kuntatti huma kruċjali. Taqa' ma' kollega, bilħaq ili biex narak ġimgħa. Jimporta għandek 5 minuti ċans għal kafe u hemmhekk jaf issolvi problema li tkun ilha tinkwetak xahar. L-Ambaxxatriċi Bonnici se terġa' jservi fil-pajjiż fejn bdiet il-karriera diplomatika tagħha bħala First Secretary fil-Ġermanja u għat-tieni darba bħala Ambaxxatur ta' Malta tistqar li l-appoġġ tal-familja u l-kollegi dejjem kien kruċjali.